Il-ġimgħa l-kbira hija s-sija ta' Kristu, sija li fija wara li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja, ħabbhom sal-aħħar billi joffra lilu nnifsu għalihom u għall-bnedmin tad-dinja kollha. Bħala vittma fuq l-artal tas-salib ġie offrut. Ħdejh kienet Marija taqsam miegħu fid-tbatija u fl-offerta tagħha. Sibt lejt huwa s-sija tal-Omm, sija li fija il-mara bint Sion, l-arusa u l-Omm tal-Knisja, għexet l-akbar prova tal-fidi u tar-rabta tagħha ma' Alla. Marija tinsab għaddejja minn tentazzjoni tad-dubju, imma hija tibqa' wieqfa u tirreżisti b'mod erojku imqabbda mal-kelmiet ta' bina u mal-fedeltà tal-missier li jista' kollox. Hija ssir għalina omna fil-fidi. Emnet meta ma setgħetx tara u ittamat meta kulħadd għata qalbu. Qudiemna qed taraw ix-xbija ta' din l-Omm dejn il-qabar ta' bina. Xbija li fis-sempliċità tagħha tfissrilna dak li sejrin ngħixu flimkien f'din iċ-ċelebrazzjoni tas-sija tal-Omm minn dan is-santwarju għażiż għalina tal-Madonna ta' Pinu. Art is-sema hekk isejħilha l-Orjent lill-Verġni Marija, art li tilqa' ġewwa fiha is-sema. Marija hija l-mara li temmen dak kollu li ntqal lilha. Għax temmen tilqa' fiha u meta tilqa' tagħti. Art miftuħa saba l-Anġlu Gabriel dakinhar f'Nażaret meta daħal għandha biex iwasslilha l-aħbar li hija l-maħbuba ta' Alla, dik li fuqha Alla xeħed ħarstu u għalhekk mimlija bil-grazzja. U hi arkubtejja
laqet il-kelma b'qalb miftuħa biex fija ssir bniedem moti mill-għoli lill-bnedmin. Għal darb'oħra qed narawha arkubtejja f'din iġbija ta' Sibti Lejt, mimlija fidi f'dik il-kelma li tagħti l-ħajja, b'qalb miftuħa biex tilqa dak kollu li hu mitlub minna u bidejn miftuħa biex tagħti l-dak li huwa għalija l-akbar l-aktar għażiż, il-waħdini iben tagħha. Quddiem il-blata li tagħlaq il-qabar, din il-mara ta' fidi ma tiqafx fid-dubju tagħha. Hija taf tajjeb li dak li kien zera il-ħajja fid-dalma tal-ġug verġinali tagħha kapaċi joħroġ mill-ġdid il-ħajja mid-dalma tal-art. Hemm fejn kienet waqgħet il-ħabba tal-qamħ biex tmut u tagħti il-ħafna frott. F'dan il-jum il-Knisja tpoġġi fuq fom Marija din it-talba. Qamħa mitfuna fil-qjan tal-art, nibbet u għamel ħafna frott u qajjem mill-mewt lil ulidek. Il-ħajja tingħata meta tmut, bħalma l-fwieħa tfewwaħ meta l-vażett li ġorra jinkiser u n-nart prezzjuż jimla d-dar kollha bil-fwieħa tiegħu. Din il-mara imlibsa bid-dmuħ tagħha bil-bjuda tal-għejt u maħsula bid-demm tal-martirju tal-ħaruf li tiegħu hi s-sieħba. Tinsab hawn ma' ġenb il-qamar bil-mużbieħ tal-fidi mixgħud, waqt li għal dak li huma l-ħajja tħejji l-palma tar-rebħa, il-fera li jġorru dawk li għaddew mill-mewt għal-ħajja. Għalhekk fis-skiet ta' dan il-jum, Marija l-mara tal-fidi fisem il-Knisja tisar u titlob fit-texejja fost il-ħajjin mulej biex teħles minn din l-istennija lil dak li ma ttifsirx, lil dik li ma ttifsirx bubita meta nislitek. Għalhekk f'dan il-jum il-Knisja kollha tinġabar fil-qalba tagħha ta' Omm. Lejt il-kbir jgħaddi mill-qalb ta' Marija li fissem il-Knisja mifdija bid-demm ta' Kristu tistenna ħerqana ir-ritorn tal-arus. Tistenna b'fidi u tama seb il-qawmien. Smajtu dik l-introduzzjoni mill-kommentatur għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu illi qed inwaslulkom xandira diretta tagħha mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, iċ-ċelebrazzjoni tas-Sija tal-Omm. Fil-qalba tal-Tridu Paskwali, il-Knisja dalodu flimkien ma' Marija, Omm Ġesu, tistenna il-qawmien tiegħu. U għal-jum tas-Sara Sibti Lejt, il-jum tal-istennija. U xem miżbaħ milli nagħmlu dan fil-kumpanija tal-Omm Verġni Marija. Wieqfa taħt is-salib ta' bina rajnija u kkontemplajnija il-bieraħ nhar il-ġimgħa l-kbira l-Addolorata, imma dik illi tibqa' wara l-qabar sabiex tistenna il-qawmien ta' bina. Ġesu u fid-dej tagħna. Amen. Fiħnintu mill-ġdid ġejna mnisla tama sħiħa fil-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, lilu tifħir u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-jum tas-Sibt huwa jum ta' mistrieħ għal Kristu u għas-sija tal-Omm li tiġbor fija nfisha il-Knisja kollha li qed issofri u tittama, titlob u tħobb. L-uniku dawl fid-dlam tad-dinja fjamma ċkejkna tħeġġeġ fil-qlub għaliex ġis nieqsa l-fidi tal-apostli, tad-dixxiepli u tan-nisa fil-qawmien mill-mewt tal-imgħallem tagħhom. Il-koll ninsabu miġbura fil-persuna ta' Marija
U biex nistgħu ngħixu magħha din is-sija tal-fidi tagħna, ejjew nitolbu lil Alla jaħsel dnubitna fid-dem ta' Kristu u jqawwi fina t-tama fil-fidwa li huwa sejjer jagħtina. Missier Qaddis, int li maħlixx il-libnek il-waħdini mill-passjoni u l-mewt biex ikun jista' jasal għal qawmien. Lanqas ħlist lill-ommu l-għażiża mill-abbiż ta' tbatija u t-turment tal-prova. Ħalli jkollok ħnina minna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu imqiegħed ġo qabar u l-inżilt fil-qiegħan tal-art u ħallejt lill-ommok fl-akbar tentazzjoni tagħha. Imma li ħassejt il-fidi u l-imħabba tagħha jimxu miegħek lil hemm il-qabar biex jgħidu minn qabel il-qawmien. Ħajkollok ħnina minna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Spiritu tal-missier u tal-iben, imħabba li bħal nar sajret il-vittma fuq l-artal tas-salib, li bdejt titqala twila u tadbatija tal-Verġni Marija biex issir l-umanità mifdija. Li sejjaħ tal-ħajja bla tmiem lill-liben mitfun, ikollok ħnina minna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, erfu tiba bla tarf, li tant tħobb lill-bnedmin li tridhom jissieħbu ma' Kristu fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għamel li ngħixu mill-ġdid ma' Marija, il-qawwa tal-fidi li għamlitna wliedek fil-mamudija u magħha nistennew bil-ħerqa sebħ il-qawmien bi Kristu Sidna. Amen. Il-kor Skola Kantorum Jubilate taħt id-direzzjoni ta' Maruska Attard qiegħed janima bil-kant iċ-ċelebrazzjoni tas-sija tal-Om dal-għodu.
Il-liturġija Biżantina ta' Sibt Lejt tieħu xi vrus mis-Salm 118 u talternahom b'antifoni. Dan is-salm juri l-ubidjenza bla kundizzjoni tal-iben u ta' Ommu Marija għar-rieda tal-missier. Inħeġġukom sabiex issegwu titolbu flimkien magħna fuq l-iskrin. Ħenjin dawk li triqathom laħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej flimkien. Ħenjin dawk li ħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxu qalbhom kollha. Fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistri la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Zammejt kelmtek f'qalbi biex ma nitnebqat kontri. Imbirek intu l-errej għallimni l-kmandamenti tiegħek.
precetti tiec irrit nachseb, unso meinea futriate. Il mandamenti tiec irrit nitasha, atman in salcel mati. Atin il nation hares il kelmati. Iftach mi aineha, mishnar lejubit alijiti.
salvazione tieci luedati. Imma nitbieċ mill-liġi bil-lejl fismek niftakar mulej u nħares il-liġi bil-ktieb tal-Ġenesi. Wara dawn il-ġrajja, Alla rid iċarrab lil Abram u qallu: Abram, u Abram wieġbu: hawn jien. U qallu: aqbad lil-ibnek il-waħdieni li jien tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sakrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-oljiet li jinsanejtlek. U Abram bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qattija tiegħu u lil Iżak. Qata l-ħatab għas-sakrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu biħalla. Fit-tielet jum Abram refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abram qal lill-qattija tiegħu:
oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u ż-żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abram qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħafiteħ in-nar u s-sikkina u telqu tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmilu Alla u hemm Abram bena artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abram met idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abram, Abram. U dawn wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmitx idejk fuq is-żagħżugħ u tagħmlu ebda ħsara, għax issa naf li jien tibża minn Alla u ma txaħħadnix minn ibnek il-waħdieni. Wattini darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abram is-smewwiet u qallu: naħlef fuq ruħi kelma tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma txaħħadnix minn ibnek il-waħdieni, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek qatt jired bwieb l-etewwa tiegħu u jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wieqfa. Meta jien verġni u littek ma kontx naf bid-batija. Issa Alla tiegħi narak mejjed sejf jinfidli qalbi. Aziz ibni u bil-fer fawwarni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Aziz ibni u bil-fer fawwarni. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Aziz ibni u bil-fer fawwarni. Noqogħdu bil-qiegħda. Idejk għallmuni u sawruni, femni u għallimni l-kmandamenti tijek. Jgħawni u jifraħ minn għandu bizatijek, għaxin it-tamajt fil-kelma Tiġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek jilax qati. Imma jinnaseb fil-preċetti tiegħek.
Ena bixxewqa tas-salvazzjoni tiegħek, jien nittama fil-kelma tiegħek. Għajnejja jistennew il-weda tiegħek, u jien nistaqsi meta se tfarraġ. Ħafru l-kburin ħofra lija, dawk li ma jimxux skont il-liġi tiegħek. Sewwa huma l-kmandamenti tiegħek kollha, ennint meta bil-ħerqi Għal-ftit ma irdunix minn dil-ħar, imma jimma ħallejċ il-preċetti tiegħek. Fi-tiba tiegħek ħatinni l-ħajja, u jina nħares il-preċetti tagħhom. Ninsab imniket all-aħħar mulej, għadin il-ħajja skont il-kelma tiegħek. Il-għamulej il-qima ta' fommi, u għallimni d-digriti tiegħek. Nbedu minni intom nies ħżina, biex inħares il-kmandamenti tal-Alla tiegħek. Żomni skont il-weda tiegħek biex nibqa' għaliex bla temma tama tiegħek.
di wiċċek fuq l-għaddej tiegħek. Għallimni l-kmandamenti tiegħek. Idmu bħal widi ġelben minn għajnejha. Għax ma jħarsux il-nedmin il-liġi għax insew kelmtek l-edewati. Il-weda tiegħek jieni provajta, għalhekk jħobba l-għaddej tiegħek. Qalbi kollha ngħidlek weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvanijiet, u nħares il-preċetti Slim bil-kotral min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm l-ebda tfixkil għalih. Nistenna s-salvazzjoni u nħares il-kmandamenti tasal qudiemek mulej lajta tiegħi, għatini d-den skont il-kelma tiegħek. Ħajja sal qudiemek it-tħannin tiegħi, għarrisni skont il-weda tiegħek.
Nqumu bil-wieqfa biex issa nilqgħu il-bxara tajba li turina sa fejn twassal l-imħabba ta' Kristu għalina. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Mis-6 sija l-qoddim waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U madwar id-9 sija Ġesu għajad bil-ħen qawwi u qal: Eli, Eli, lamma sabaqtani. Jiġifieri, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall waħħalha f'tarf ta' qasba u taħ jixrob. Waqt li oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġix Elija jsalvah. Imma Ġesu reġa' għajja tajta kbira u rat ruħu. U wara il-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna iġsma ta' qaddisin li kienu mietu. U wara li qamu ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmien tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu għassa ma' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dan kollu imtlew biża li ma bħalu u qalu: Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jaħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għaddu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġakbu u Ġuseppi u ommu li Zebedew. X'kien sar fil-għaxija ġie raġel għani minn Arimatija jismu Ġuseppi li hu wkoll kien sar dixxieplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu il-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħa il-ġisem u kefnu fl-iżar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Giuseppi talab il-ġisem ta' Ġesu u poġġieħ f'qabar ġdid. Kellu joħroġ mill-qabar bħalma ħareġ mill-ġuf verġni tal-om. Urina ja Om lill-ibnek imqajjem mill-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mid-diskorsi ta' Gregorju ta' Nikomedija Isqof. Ser nitkellmu dwar il-preżenza tal-om koraġġjuża fuq il-qabar ta' Bina. Fil-fatt, meta l-oħrajn kollha telqu lejn darhom, hi biss l-om mimlija bin-nar tal-imħabba u b'fidi u kuraġġ sodi baqgħet ħdejn il-qabar. Insiet l-ikel u l-irqat u bdiet idduq il-benna tal-qawmien. Għalhekk l-om biss kienet xuta dak li ġara qabel il-qawmien. Hi biss rat it-terremot ħelu u ta' faraġġ li qajjem il-mejtin ta' snin qabel u raqqat lill-assisa illi kienu mal-qabar. Għalhekk naħseb li lila l-ewwel li jingħatat l-aħbar tal-qawmien. Fil-fatt, bħalma ferħet fl-inkarnazzjoni, hekk qabżet bil-ferħ għad-dera u d-dawl
ta' bina mqajjem mill-mewt. Kienet l-om lila kienu fdati il-misteri tal-inkarnazzjoni. Issa lila biss il-mulej wera l-eġubijiet tal-qawmien. Lila għarrafa aktar milli għarraf lill-apostli u lin-nisa twajba, aktar milli setgħu jifhmu l-anġli. Għalhekk malajr u qabel kulħadd iddawlet bid-dija ferriħa tal-qawmien. Jixraq għalhekk f'dan il-jum ta' ferħ nibdew nannu ir-rattaħajr li hija għanniet ħdejn il-qabar. Hija fil-fatt għaddiet fil-ġabra interjuri iż-żmien ta' qabel il-qawmien, waqt li terġa' ġġib quddiem għajnejha u timmedita dan il-misteru kbir. Kienet titkellem ma' dak li kien wettaq il-pjan divin u fiskiet kienet tgħidlu: mulej, fin-natura tiegħek ta' Alla inti la tista' tbati u laqqas tmut. Imma bħala bniedem batejt fin-natura tagħna. Issa tinsab fil-ġuf tal-art, int li ma tħallix id-dar tal-missier. Id-dinja kollha ma tistax tesa' id-divinità tiegħek waqt li qabar qed jagħlaq lil ġismek. Jilqgħuk ferriħa l-erwieħ tal-ġusti, banjiet ta' ferħ isejħulek f'eddej. Imdawla mid-dija tiegħek ixandru l-imħabba tiegħek għal bnedmin. Uri lil dawk li jgħixu fid-dinja is-sinjal tar-rebħa tiegħek. Int li għax ma tidirx tinsab kullimkien, uri ruħek fi sbuħija li għandek. Imla l-art kollha bid-dija tal-qawmien tiegħek. Iqaf fuq saqajk int li ma tistax tkun marbut fid-divinità. Stemba għalhekk int li tassess bla ma torqod matul is-sekli. U ddawrek bit-tifħir il-ġema tal-popli. Biex tidħol għal foqra tiegħek biex ixxerret il-qawwiet ta' kontrik. O xemx tal-ġustizzja, ħoll ir-raġġi tat-twelid ġdid tiegħek. Ħajjidru quddiem id-dinja id-dwal tar-rebħa tiegħek, ħatkun magħrufa minn kulħadd il-fidwa tiegħek. Ħajaraw il-foqra u jifirħu. M'hemmx li jien ukoll nara l-wiċċ li tant nixtieq tal-mulej. M'hemmx li jien ukoll nikkontempla iż-żbuħija tal-għaġeb tal-iben divin. M'hemmx li nara tqum il-glorja ta' Alla. M'hemmx li nisma' mill-ġdid il-leħen tiegħu isemma kliem ħelu u mimli grazzja. Bħalma fi twelidek tajt l-ewwel lil ommok il-ferħ, hekk idher lilha l-ewwel biex tħabbrilha il-ferħ tal-qawmien. Idrilha int li dejjem tibqa' magħna biex ma tħallix tintrebaħ. Waqt li l-verġni esperta ta' Alla kienet qiegħda tkanta u titlob b'dan il-kliem, liben u rija tal-qawmien. U peress li huwa dmir tweġġaħ lil ommok, huwa onora billi l-ewwel der lilha. Kien jixraq fil-fatt li tkun l-ewwel li tilqa' l-ferħ tad-dinja, dik li lilna ġabitilna l-milja tal-ferħ. Ili lila ġew fdati l-misteri tas-sema, ili fil-passjoni ta' Kristu nifdula qalba bosta sjuf. Kien jixraq li bħalma kellha sem fid-dbatijiet tal-iben, idduq minn qabel il-ferħ tas-sema. O Marija, illi kont l-ewwel waħda li rajtu u xandartu, imla lil qalbna bid-dija ta' Kristu, dawl l-aktar ħelu tagħna. Lilu il-glorja, l-unur u r-rattaħajr mal-Missier u mal-Ispirtu Santu, issa u għal dejjem. Amen. Bejn lajjat salbu
bejn it-traġedja li ġrat fuq il-Kalvarju, l-istess sajta ta' Ġesu Alla tiegħi li xtlaqtni. Bejn ir-rabja u l-aggressività li tikkaratterizza il-ġurnata tal-bieraħ. U l-glorja, il-ferħ tal-glorja tal-qawmien, il-ferħ tal-ħajja ġdida, il-ferħ ta' enerġija li tisplodi saħansitra fil-qijan tal-art u tirbaħ il-mewt. Bejn dawn iż-żewġ tipi ta' ħsejjes, wieħed ta' rabja, ta' dnub, ta' aggressività, u ieħor ta' ħajja, ta' glorja, ta' ferħ, hemm il-ġurnata tas-Sibt, is-Sibt ta' skiet illum. U dan is-skiet tad-difna, is-skiet tar-rabta ta' Ġesu ma l-esperjenza l-iktar umana, id-difna, l-inkarnazzjoni tilħaq il-qofol tagħha fid-difna ta' Ġesu. Ġesu jingħaqad mal-bniedem mhux biss fil-mewt imma fuq kollox fit-tfejn fid-difna, jitħallat mat-trapp fil-qijan tal-art. Dan il-jum ta' skiet, jirrifletti partijiet kbar mill-esperjenza tal-ħajja tagħna, mill-esperjenza tal-ħajja tal-bniedem. Kif irrifletta l-esperjenza ta' diversi personaġġi fl-Iskrittura. Irrifletta dawk it-tliet ijiem mixi li smajna fil-qari tal-Ġenesi, Abraham fi skiet wara li jirċievi x-xokk, l-aħbar, l-ordni ta' Alla biex joffrilu b'sakrifiċċju lill-ibnu Iżak. It-tliet ijiem ta' skiet, it-tliet ijiem ta' kwiet, sakemm jasal fuq l-għolja Murija li fuqha kellu joffri is-sakrifiċċju ta' ibnu. Dan is-skiet, skiet mimli preokkupazzjoni, skiet mimli ħsibijiet, iskiet li ġarrab Giuseppi wara li jinduna li Marija hija tqila imma mingħajr intervent tiegħu. Iskiet tal-preokkupazzjonijiet, iskiet tal-ħsibijiet, tad-dubji, l-ħsieb tad-diffikultà, iskiet tad-depressjoni, sakemm jirċievi l-aħbar tal-anġlu li jagħtih id-dawl. Iskiet tal-qabar tal-Lazzru, iskiet tal-karba tal-għajta tal-mara Kananija li titlob lil Ġesu jagħmel il-miraklu ta' binta. Iskiet ta' dawk l-arajjes ta' Kana li jispiċċaw mingħajr imbejt, jonqoshom l-oriġini tal-ferħ. Iskiet li nġarbu aħna f'ħajjitna. Iskiet bejn ix-xokk ta' aħbar ħażina u dak li jmiss. Iskiet bejn konflitt fir-relazzjoni u dak li jkun ġej wara. Iskiet bejn problema ta' saħħa u dak li ma nafux se jiġri fil-futur. Iskiet li ħafna drabi jimmarka, jikkaratterizza is-sibt tal-esperjenza ta' ħajjitna. Ħafna drabi l-ħajja tagħna jimmarkata minn dan is-sibt, minn dan il-mument ta' kwiet, ta' skiet, minn dan il-mument ta' nuqqas ta' għarfien, mument ta' dubji, ta' preokkupazzjoni. Imma fl-istess waqt, dan il-mument ta' skiet, dan il-mument ta' sibt, mhux għajr karba kbira, mhux għajr talba, ħirġa mill-qalb, xi drabi mingħajr ma nindunaw, imma karba u talba li qiegħda hemm radikata
fl-eruq tal-persuna tagħna, talba għal ħajja, talba għal dak li hu pożittiv, talba għal Alla, talba tal-qawmien. Fi ftit kliem, talba biex jiġi Ġesu irxuxtat f'ħajjitna. Dan is-sibt, din iċ-ċelebrazzjoni li qegħdin nagħmlu, forsi hija l-iktar waħda li tirrifletti l-esperjenza konkreta vera ta' ħafna mill-istorja tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Imma fl-istess waqt, ejjew narfu li f'dan iskiet, ejjew narfu li f'dan il-kwiet, f'dawn il-preokkupazzjonijiet, f'dan l-inkwiet, ejjew narfu li hemm diġà qiegħda tinbet il-ħajja bħalma fil-qalba tal-lejl, fil-qofol tal-lejl, hemmhekk jinbet ix-xaq ta' dawl bħalma iż-żerrija fil-mewt tagħha, fit-taħsir ikraħ tagħha tkun qiegħda tagħti l-ħajja. Hekk ukoll l-esperjenza ta' kull sibt li ngħaddu minnu fil-ħajja tagħna. Marija hija ikona, hija xbija ta' dan kollu. Smajna hemmhekk ir-riflessjoni ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalgħodu tas-Sija tal-Om illi qegħdin inwasslulkom f'xandira diretta mis-Santwarju ta' Pinu. Ċelebrazzjoni illi bir-rikkezza ta' talb tas-salmi u anki ta' talb mill-liturġija tal-Orjent, mill-liturġija tal-Knisja Oħtna, il-Knisja Biżantina, tenna nidħlu iktar fil-qalba tal-misteru tal-lum. Nkomplu bl-aħħar parti. Ojben tal-Verġni Marija u ħalliq tad-dinja, il-passjoni tiegħek hija erf mill-aktar profond. In dak li kont minn dejjem u dak li sirt fi żmien, in biex issalva l-bniedem għażilt li tiġi u bil-libertà kollha aċċettajt li tieħu l-passjoni l-aktar kifra. Int li bħal ħaruf erfajt il-ħtijiet tagħna u feddej, int li bil-mewt tiegħek rid ħtijietna u salvajt lil kulħadd, int li tbati bħala bniedem imma bħala Alla ma tistax tbati, int li tajt lil qaddisin u lil qaddisa Marija il-kuraġġ li tajjatlek u iben tiegħi u Alla tiegħi. F'dan il-jum in-nisa twajba ħejjew il-fwejjaħ biex għada kmieni mas-seb imorru jidilku l-ġisem mejjed ta' Ġesu. Nafu li meta kmieni l-ħadd fil-għodu marru ħdejn il-qabar, il-Ġesu ma sabuħx għaliex kien qam rebbieħ minn mewt. Hekk ukoll tagħmel il-Knisja minn issa l-qudiem. Issa fil-fatt xi nisa jersu quddiem iċ-ċelebrant u min għandu jirċievu l-mandat biex jibdew jidilku bil-fwejjaħ is-simboli ta' Kristu f'dan is-santwarju li huma is-sedja, l-ambone, l-altar u l-fonti tal-Magħmudija. Eżis uliedi, din iċ-ċelebrazzjoni ta' talb din l-iskop tagħha huwa din ingħaqdu ma' Omna Marija fl-istennija tal-qawmien mill-mewt ta' Kristu Sidna, tqawwina fil-fidi tagħna u tgħinna l-isru. Hija ċelebrazzjoni li ma hijiex ser tispiċċa issa, iżda ser titkompla fis-servizz tagħkom f'dan is-santwarju. Idilku bil-fwejjaħ is-sedja, l-ambone, l-altar u l-fonti tal-Magħmudija li huma s-sinjali qaddisa tal-ġisem ta' Kristu. Ħajibda jitlibbes bl-isbaħ il-bies tal-festa dan it-tempju qaddis biex il-lejla ikun jista' jilqa' b'mod xieraq il-miġġja ta' Kristu rxoxt, l-għarus tal-Knisja. Ħajħej ruħu dan il-poplu qaddis ta' Alla bis-sawm tal-istennija
biex f'dan il-lejl qaddis jiċċelebra l-ikla tal-ħaruf bla teba l-Ewkaristija mqazza. Amen. Il-fidi tal-verxni iddawwal il-ħajja tagħna, il-ħarsin tagħha tahom isieħeb il-mixja tagħna biex niltaqgħu ma' Kristu l-xoxt. Amen. Amen. Kif tistgħu taraw Fil-waqt iċ-ċelebrazzjoni issa mmorru lura lejn djarna, noħorġu fiskiet u flimkien ma' Omna Marja nożżu f'qalbna klembina waqt li perqa nistennew il-qawmin tiegħu. Il-ħeġġa tagħna għal Kristu il-arus li teħdilna nruha bis-sawm tagħna sakemm nerġgħu niltaqgħu flimkien il-lejla biex nisru flimkien bis-sem sħiħ tagħna fil-velja tal-Għid il-Kbir li tibda fit-8:30. kif smajtu anki f'dak il-kumment tal-aħħar għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' dalodu, kif tistgħu anki taraw fuq l-screens tagħkom, iċ-ċelebrazzjoni ta' sija tal-om tagħlaq fiskiet, tagħlaq kif fetħet, tagħlaq biex tkompli dawn is-sijati li ġejjin sakemm il-lejla niċċelebraw flimkien bħala Knisja kollha l-ikbar u l-isbaħ lejl tas-sena liturġika tal-ħajja tal-Knisja, il-lejl qaddis tal-Għid li jiġi ċelebrat fil-knejjes tagħna propju bħala għeluq ukoll tat-tridu Paskwali. Wara li l-isqof għal dik it-talba tal-aħħar, in-nisa issa qegħdin iħejju l-altar u anki l-ambone għaċ-ċelebrazzjoni tal-lejla fejn se naraw tiżvolġi dik il-liturġija tant rikka illi l-kolka maħna mistedni biex nieħdu sehem fija. Jekk ħadna sehem fil-ċelebrazzjonijiet ta' ħames ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira, iktar u iktar il-lejla Sibt il-Għid l-akbar u l-isbaħ lejl tas-sena aħna mħeġġin sabiex noħorġu minn djarna anki jekk iċ-ċelebrazzjoni hija tard fil-għaxija ħalli nieħdu sehem ħaj f'din l-istennija, f'din is-sara tal-Knisja kollha propju għall-Għid qaddis tal-Mulej. Hawnhekk ukoll tasal fit-tmiema x-xandira tagħna ta' dalodu, xandira li fija wassalnielkom il-liturġija sabiħa tas-sija tal-Om mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Liturġija li tmexxiet mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Infakrukom illi fuq il-mezzi soċjali ta' dioċesi tagħna u anki permezz ta' televiżjoni grazzi partikolari l-Shake Television, intom tkunu tistgħu issegwu dak illi baqa' mill-ċelebrazzjoni li se jmexxi l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma propju fadal l-aktar moment importanti li huwa dak tal-vġili tal-Għid il-lejla mill-katedral fit-8 ta' filgħaxija. Eventualment il-ħadd filgħodu ħadd il-Għid l-isqof imexxi mill-Bażilika ta' San Ġorġ fil-Belt Viktorja l-Pontifikal tal-Għid il-Kbir illi jkun fil-11 ta' filgħodu. Ma ninsewx infakrukom ukoll fil-Lezzjo Divina illi tkompli f'din il-mixja tagħna minn ħadd għal ieħor, il-ħadd li ġej allura għada fil-għaxija dejjem fil-ħin tas-6:30 minn dan is-santwarju. Il-lezzjo li jmiss titmexxa minn Patri Marcello Girlando. U dan kollu aħna naslu fit-tmiem ix-xandira ta' dalodu minn qalbna fisem ukoll il-kru kollu li iwaslilkom dawn ix-xandiriet mis-Santwarju ta' Pinu nixtiequlkom lejt it-tajjeb.